Iva, ngħidlek ommi reliġjuża ħafna, ġifieri, fissata, kważi. Għada sal-lum, bida twemmin. Nasib il-Covid waqqaf naqra milli tkun daqshekk dan ommi titla Maġegore. Darbtejta dabit fis-sena easy ġifieri qabel il-Covid u fatti għaw istudjata tal-lata ġifieri marret. Għalija hemmhekk huwa l-post ta' paċi għalija u ningustaħħa. Tipo għandha żvok, titmur hemmhekk. U għandha dak it-twemmin naħseb jiena ġenwin. U da minnhom saka qed insemmilek kif ħaditni kontra qalbi prayer meeting ta' Dr. John. U dan Dak kien meeting dak. Kien isu l-mita. Dal-fej kien jgħidu l-Dr. John kien tabib. Tabib, vera. U dan saka ma din kienet knisja kollha xjuħ ġifieri. Mux għatma impressjonani bit-talb jew hekk, ġifieri ma kienx kwistjoni ta' talb, imma mżakka minnhom u xu kien dejjem akkompanjat ma' qassis. Din darba ta' morta ġifieri ma morx iżjed. Ma kien darba l-Ewkaristija. Il-tabib għaw l-qassis. U meta għadda meħdejna ħassejt, ma nafx, ma ħassejt ċaġa tqanqalni. U niftakar kon mort fil-karozza wara tla nista' nkelmek għaddela. Dik tipo bejt tisma' ma tisma' fhem meta tikas mhux qed tikas u hekk. Kemm kellek żmien? Hekk jisu dak iż-żmien eżatt kif bdejna aħna l-art and design kważi eżatti. 16-17 xi ħaġa. Xi ħaġa hekk. Dik kienet l-ewwel sentenza li għattela ma nista' nkelmek. Inta xi ħaġa għattela tla nista' nkelmek. Niftakara ċara, niftakara kellna dak iż-żmien kellna karozza żgħira u biċċopel korsa hekk u kont għattela u ma daqshekk, bat ma tmurx Medjugorje ommok. L-ostja jew. Mhux ovvja, di għalija miraklu żgur. Ommok Ommi jek tajt, tifhem jiena ma nemmenx, jiena nemmen illi Alright, forsi kemm element ma nafx. Ma għażiż naħseb. Għal ommok li hija mara reliġjuża u li l-tifel tagħha jmur l-ewwel prayer meeting. Ma dikx saħsebija. Naf, imma tikkunsidra speċa meta taqbad il-fatti u telenkom wieħed wara li tajt mela għand it-tifel ma jridx jiġi l-prayer meeting. Ħammur Dr. John, għaddit l-Ewkaristija, ħaxxa ħaġa, tħallna fil-karozza u qalli ma nista' nkelmek. Jiena nemmen li jien ninfaqan nibki, speċa kif esperjenzata l-ħagġa? Ħani, ma nafhem. Xiex baqgħet is-suq? Okej, tajjeb. Le, ma baqgħetx is-suq, ġifieri kien hemm dak il-moment hekk ta' finti fejn provajna ħafna affarijiet aħna. U ma nnexxewx. Ma jiena ma kontx jiena onestament illum ġata xorta għadni ma nemminx li dak kienet ir-raġuni għalfejn waqaft intempt. Jiena nemmen illi hija logħba hija loba mentali illi wieħed inti jilab il-ħin kollu. Ġifieri il-moħħ kapaċi jagħmel ħafna affarijiet, kapaċi inti waqqaf il-uġieħ, kapaċi waqqaf ġifieri il-moħħ huwa b'saħħtu ħafna sibina huwa l-organu li jmexxi kollox imma għandu dik is-saħħa partikolari. Inti dak il-ħin moħħok kont tipprova timpenjah biex b'xi mod jtejjiblek il-fakultajiet ta' Onestament m'għandix idea. Ġifieri ma mbagħad wara meta għax inti mhux fil-karozza biss titqis ħaġa, inti mhux tmur għand ommok u tgħidilha isma' nista' nkelmek, li tmur qudiem klassi titkellem u taqra u tpaċpaċ u tgħid u tiddiskuti u tagħmel presentations, fimt fejn illum il-ġurnata mmur nagħmel konferenza nitkellem fuq television u hekk u differenza. Ġifieri imma dak Ma għax għadna naqra kurjuż, skużani ħan investiga ftit għax speċa għalija hija xi ħaġa mhux għanari xi ħaġa metafizika, ma hija fenomenu. Jew di normali tiġri li xi ħadd fil jkun itemtem u mbagħad. Ma nafx, onestament, jiena Xiex, għatma mort t-investiga, jek għadġraċ qabel. Għatma interessajt. Ma kellekx interess. Għatma interessajt. Istipo dik jgħet xaħġa li tal-passat, pup lansek l-esta. Mela, waqt li kont qiegħed bil-qiegħda hemmhekk imma. U qiegħed bil-qiegħda u tara Dr. John, tara dawn l-anzjani, jitolbu, jkantaw. X'kien għaddej minn moħħok?
waste of time. This is so fucking weird, bro. Waste of time, għaxina konnejt, nejt nifem, jiet għonek jena biex ma niksir li xqalba l-lommi, fimt, ġivi, onestament. Kiet xibattejta, kienet nasib kiet marri nasib xerba darbiet uħra ta' qabel ma morta, bat nasib jena maħħarġux sħabi, kelli xiex namen, flokat id-daru, dan, tipo għattu jħammur, għallin soddi laħlax, toq teret. Bekk ġirata ġifiri, ma morċ 20 rrit timur, jina dik kienet kombinazzjoni ġifiri, issa jena għatma, jina ma ifem, vera il-ċirkostanzi kifettajt inti ġow jisu meraklu, personalment ma nemminx li kienet inti dak kien fattur fenomenali li jismu ġi xie spiritu santi fuq u berikni u jista' jkun. Ma naħseb jina muxek. Lej, bħal ma jgġi segwejt il-podcast taf jena kol daw l-affarijiet mux li jen minn xi konkorrent tagħhom. Però nemmen li jkun hemm momenti fej isu switch ta' ma isu switch ġiri litteralment isu switch meta ngħidlek li fil-li ma ġerment tkun hemm episodju li vera jimmarka u tajt spiex ta' jien naf jotu qata talla jew jista' jkun forsi xi ħadd imut jista' jkun forsi kont Kun vera kataklizmiku ġerment. Medi kif qed tiddiskrivi inti speċjali hemmhekk kontra qalbek għaddet l-Ewkaristija. Le, dak il-ħin li tgħaddi l-Ewkaristija kienet inti xi ħaġa tipo sagru għax naf għandi rispett li l-Ewkaristija, ġifieri kbir. Imma kien hemm ħafna drabi fejn kienet tara l-Ewkaristija u qatt ma ġrat. Imma naħseb jiena titqis ħaġa wkoll l-atmosfera, il-hype li jkun hemm f'postijiet bħal dawn tkun naqra partikolari. Sewa. Isma' fuq l-screen tal-għoli, ma there is no known cure for stuttering and like any other speech disorder it requires therapy and practice to treat or manage it. And while some people report that their stutter suddenly disappears, for most adults who stutter, they will continue to do so for the entire life. Ma mawx spiega għalfej, there's no magic pill, eccetera, eccetera. Ma jeżistix. U ommo kif esperienzata l-ħagġa l-għahda t-tifel taħħa wara jtnajdu wara 14 sena ta' terapija, ipnozi li maħadmux. Fem, naħseb, ommi femmina rajt li isma, rajt issa mtama. Mtama forsi li jibdaj forsi anki jwassal leħnu jgħid ċertu affarijiet li jista' jħoss. Fimta xum, met inti għandek tifel. Illi ma jkunx jista' jitkellem u jesprimi l-nifsu jissabiħa, ġiri miex feliċi. Muxek. Ġiri ma tistax esprimi kif tħossok, id-dbejja tijak, dan fimt ġiri inti l-unika mod kif tesprimi l-għin nifsek huwa billi tuża l-emozjoni tijak tikbi, jew kara titħaq, ġi memx. Ma tistax tgħid isma' nitħaqax kemm jifani dik il-ċajta, jew ma tistax tgħidhom it takes time, it takes so much effort. Titbażwar, dik il-kelma titbażwar.